L-isport huwa importanti fil-formazzjoni tas-soċjetà li x'inkludi valuri bħal rispett, il-parteċipazzjoni u l-ħidma kollettiva li għandhom jiffurmaw parti mill-politika tagħna, tan-nazzjon u tal-pajjiż. Iddikjara dan il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia meta ltaqa' mal-atleti Maltin li ħadu sehem fit-18 l-edizzjoni tal-logħob tal-pajjiżi żgħar il-GSSC fil-Montenegro. Adrian Delia feraħ lil tim Malta li kien magħmul minn 80 atleta li b'kollox rebħu 27 medalja f'din l-aħħar edizzjoni fosthom 6 tad-deheb. Qal is-sagrifiċċji kemm tal-atleti u tal-coaches flimkien mal-ħidma tal-Kumitat Olimpiku Malti huma fundamentali sabiex l-isport f'pajjiżna jwassal għas-suċċessi internazzjonali. Esprima ruħu konvinti li bħala atleti se jkunu qegħdin jaħdmu sabiex fi żmien sentejn oħra fl-edizzjoni li jmiss f'Andorra u speċjalment fl-edizzjoni ta' wara f'Malta jippruvaw itejbu l-prestazzjoni tagħhom. Għal din il-laqgħa mal-atleti Maltin li ħadu sehem fil-logħob tal-pajjiżi żgħar flimkien mal-kap tal-Oppożizzjoni kien hemm preżenti wkoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar iż-żgħażagħ, l-isport u l-ġlieda kontra l-obeżità Ryan Kallus u s-segretarju ta' Team Sport PN Andre Muscat.